Jiena Herodias u llum ser tirrikuntaħlek l-istorja tiegħi. Nista' nibda billi ngħid li l-poter għandu riħa unika. Minn xkuniti tal-limt nara fir-riħa tiegħu fil-kurituri tal-palazz ta' nannu tiegħi Aristobolu Iv. Bħala werrita tad-dinastija Erodjana, kull pass tiegħi kien osservat, kull ġest analizzat, kull kelma miżuna fuq miżin inviżibbli ta' influwenza u manipulazzjoni. Fil-qorti ta' Ġerusalemm fejn trabbejt id-delijiet kienu jaħbu iktar veritajiet milli kienet tikxef id-dawl. Għajnejja ta' tifla kienu josservaw il-ballet mortali tal-politika, fejn tbissin kienu jaħbu tradimenti u tan-nieq seta' jaħbis kiken. Il-biża' kien il-kumpan kostanti tagħna li b'sassuf u mżejna b'ġojelli. Tallimt kmieni li dmuħ kien sinjal ta' dawfija. Ommi b'subajja kesħin kienet nixxef wiċċi meta kont nibki u tisfissali li l-prinċipessi Erodjani ma jurux emozzjonijiet. Il-poter kien jeħtieġ sagrifiċċji u l-ewwel wieħed kien l-umanità tagħna stess. Is-servi kienu jirrispettawni iżda l-ħarsa tagħhom kienet timla bil-biża' u d-disprezz. Kont naf li fil-kċejjen u l-istalel kienu jkellmu stejjer dwar il-familja tagħna. Kienu jitkellmu dwar id-delitti tan-nannu, il-mewt misterjuża u l-alleanzi miksura. Kull storja kienet lezzjoni dwar kif il-poter irid jinżamm b'kull prezz. Bejn il-kolonni tal-irħam tal-palazz tallimt l-arti ta' sopravivenza. Kont nara kif missieri jimmanipula lill-alleati tiegħu, kif ommi tikseb il-favur b'bissim ikkalkulati, kif ħuti jikkompetu għall-attenzjoni tal-iktar persuni b'saħħithom. Kien logħba komplessa u jien kont determinata li nkun l-aqwa plejer tagħha. Il-ġonna mimlija riħa ħelwa tal-palazz kienu l-ken tiegħi, iżda anke hemmhekk qatt ma kont waħdi. Gwidi kienu jsegwu warajja b'mod diskret mhux biss biex jipproteġu ħajti, iżda fuq kollox il-futur tad-dinastija. Jien kont investiment prezzjuż wis biex tintilef biċċa fundamentali fil-logħba tal-poter. F'dawk is-snin forma tejf immudellajt ruħi bl-istess preċiżjoni li bija l-artiġjani immudellaw id-deb tal-kuruni. Kull diżappunt, kull tradiment li kont nara, kull sigrit li niskopri biddiltu f'armatura inviżibbli. Kont irid inkun iktar b'saħħti minnhom ilkoll. Iktar ħila. Iktar determinata. Il-poter ma kienx biss lan tiegħi, kien se jsir l-essenza tiegħi stess. Iż-żwieġ tiegħi ma' Erodi Filippu kien bħas sentenza pronunzjata qabel ma twelidt. Ta' 16-il sena, il-ħolm tiegħi ta' żożija nbidel f'kuntratt politiku, iffirmat bit-tinta inviżibbli tal-konvenjenzi dinastiċi. It-tiju tiegħi li issa kien ukoll żewġi kien raġel biet iktar interessat fil-kitbiet u d-diskussjonijiet filosofiċi tiegħu milli fil-mara żagħżugħa li ġiet mogħtija lilu. Filjiet il-lejl fil-palazz tagħna f'Ruma kont nosserva l-istilel u nippjana kull mossa għall-futur tiegħi, bħal plejer ta' ċess li jipprevedi diversi mossi minn qabel. Il-ħitan tal-irħam tar-residenza tagħna kienu bħal ħabs tad-deb. Is-servi Rumani kienu jitrattawni b'rispett artifiċjali, iżda l-ħarsiet tagħhom kienu jikxfu x'kienu jaħsbu dwar neputija li żewġet l-istess siju tagħha. Kont nibilha l-umiljazzjoni bil-grazzja li tallimt fil-palazz tan-nannu tiegħi. Filippu ma kienx raġel krudili, iżda l-indifferenza tiegħu kienet taqta' iktar minn kull xafra. L-ikliet tagħna kienu markati minn silenzji bla tmiem, miksura biss mit-titqib tal-iskiken u li maref tal-fidda fuq il-porċellana fina. Kull mument saħħaħ iċ-ċertezza tiegħi li dak iż-żwieġ kien bisturġin ieħor li kelli nitla' fuqu. Fost il-kurituri mżejna b'affreski li jirrakkontaw stejjer ta' Allatu eroj, kont inħares lejn l-ambizzjonijiet tiegħi stess. Il-messaġġiera li kienu jaslu ma kienux iġibu bis-sitri, iżda wkoll informazzjoni prezzjuża dwar l-imperu, dwar il-familja tiegħi u dwar il-bidliet fil-poter li kienu qed jidhru fuq l-orizzont politiku. Kien waqt bankett bġieħ l-ambaxxaturi tas-Sirja li rajt lil Erodi Antipa għall-ewwel darba. Il-ħarsa tiegħu qabżet mal-ħarsa tiegħi għal mument qasir wisq biex in-nies l-oħra jinnotaw, iżda twil biżżejjed biex nirrikonoxxi fih l-istess ġuħ għall-poter li kien qed jaħarquni minn ġewwa. F'dik il-kamra mimlija ta' tsimbiet u tbissim diplomatiċi, bdejt nippjana triq għall-libertà tiegħi. Il-prezz tal-ambizzjoni dejjem ikun għoli, iżda jien kont lesta nħallsu. Kull lejl ma' Filippu saħħaħ ir-riżoluzzjoni tiegħi. Kull filgħodu waħdi ssieħeb id-determinazzjoni tiegħi. Jien ma kontx se nkun biss prinċipessa oħra Erodjana maqbuda fi żwieġ ta' konvenjenza. Id-destin tiegħi kellu jkun differenti. Kellu jkun grandjuż. U biex nilħqu kelli nagħmel għażliet li saħansitra kienu se jissorprendu lil dawk li kienu jafu sewwa l-intriċċi tad-dinastija tagħna. Id-deċiżjoni li nħalli lil Filippu ma ttieħdiġ f'mument ta' passjoni jew dawfija. Ġiet ikkalkulata bl-istess preċiżjoni li bi arkitett jibni palazz. Erodi Antipa kien it-tetrarka tal-Galilija u l-Pereja, raġel li l-poter u l-influwenza tiegħu kienu ferm iktar b'saħħithom minn dawk tal-ewwel raġel tiegħi. Is-soċjetà ludija tħarret bl-iskandlu meta abbandunajt lil Filippu biex niżżewweġ lil ħuh.
Il-liġijiet ta' Mos ġew moqlija kontrina bħal xwabel, iżda kont diġà tallimt li l-poter għandu liġijiet tiegħu stess. Is-susuri ta' ċanfir kienu bħal mużika għal widnejja għax fl-aħħar mill-aħħar biss dawk li qajmu reazzjonijiet qawwija verament jiġu mfakra. Fil-palazz il-ġdid tiegħi kull filgħodu ġab miegħu l-konferma li l-għażla tiegħi kienet waħda ġusta. Antipa kien raġel ta' azzjoni mhux studjuż iżolat bħal Filippu. Taħt it-tmexxija tiegħu bliet inbnew alleanzi ġew iffurmati u l-poter kien jiġi konsolidat bħal ramel imsieħ fl-irħam. Il-ġojjelli li kienu jżejnu ma kinux iktar simboli ta' żwieġ ta' konvenjenza, iżda emblem ta' sħubija bbażata fuq ambizzjoni reċiproka. Antipa rikonoxxa fija mhux biss mara iżda strateġista. Fil-jiet fejn konna nippjanaw il-mossi politiċi li kellna nagħmlu kont inħoss it-toma ħelwa tal-influwenza vera. Il-prezz tal-asċensjoni tħallas bil-munita tad-disprezz popolari. Is-saċerdoti kienu jevitawna, il-Fariżej kien jistu l-korla tagħhom u n-nies komuni kienu jxandru xi ħaġa kull darba li ngħaddu. Iżda kont tallimt minn ċkuniti li l-poter veru ma jiddependix mill-approvazzjoni tal-Majses. Kien aħjar li tkun imbeżza milli maħbub. L-għaqda tagħna xxokkjat lil Ġudea iżda saħħet il-pożizzjoni politika tagħna. Kull kritika biss issolidifikat id-determinazzjoni tagħna. Kull ħarsa ta' ċanfir rabtitna iktar ma' xulxin. Konna bħal żewġ serpijiet intreċċati lesti biex nattakkaw lil kull min jisogra jeddet il-pożizzjoni tagħna. Kien f'dan il-mument ta' trionf apparenti li raġel libes ġrud ta' kamla ħareġ mid-deżert biex jisfida kollox li konna bnejna. Ġwanni l-Battista bil-leħen tiegħu donnu sajjetta u klimu qisu xfafar osa jistaqsi l-leġittimità ta' żwieġ tagħna. Ma kienx jaf iżda kien għadu kemm iffirma s-sentenza tiegħu stess għall-mewt. Profeta tad-deżert ħarridni biex jiġġudika prinċipessa Erodjana. Ġwanni l-Battista bil-leħja mħabbla tiegħu u l-ilbis tal-ġlud tal-kamla kien jiġbed il-folol biss biex jimmilitani pubblikament. Il-kliem tiegħu kontra żwieġ tiegħi ma' Antipa kienu bħal velenu mxerred fejjun pubbliċi, jikkontamina kollox li kont ksibt. In-nies kienu jsegwuh bħal man-naħal jattira lejn id-dawl tal-fjamma. Il-predikazzjonijiet tiegħu mal-madwar ta' xmara Ġordan kienu jiġbdu mhux biss lil foqra u d-disprati, iżda wkoll lil nies influenti mis-soċjetà. Kull darba li kien jiddikjara li leġittimità tal-għaqda tiegħi ma' Antipa, kont inħoss l-art politika li kont pavimentajt b'tant bir-reqqa titriet taħt saqajja. Flaqat ma' nobli u uffiċjali Rumani, kont nintebaħ bil-ħarsit mixawla, id-bissim moħbi, il-konversazzjonijiet li jiqfu meta nersaq. L-influenza ta' Ġwanni kibret bħal del fuq is-saltna tiegħi. Ma kienx biss iblaħ mid-deżert kien teddida vera għal poter tiegħi. Fil-jili bl-arqat kont nimxi fost il-kurituri tal-palazz il-passi tiegħi jixxandru mal-irħam kisaħ. Il-kliem ta' Ġwanni l-Battista kienu jħadmuni bħall-ispirti, mhux leċitu għalik li kollok il-mara taħuk. Kif seta' jissogra jistaqsi d-deċiżjonijiet tiegħi? Kif seta' jiddubita li dixxendenti ta' Erodi l-Kbir? Antipa kien joqgħod lura milli jiskot lil Ġwanni. Il-biża' mir-reazzjoni tan-nies kien jafġu u juri daw fija li kienet ixxejjirni bl-adab. Huwa ma kienx jifhem li kull ġurnata li konna nħallu lil dak il-profeta jkompli bl-akkużi tiegħu, l-awtorità tagħna kienet qed tiddeterjora bħal karta maħruqa fix-xemx. Il-mibeda kibret fija bħas-serb velenus. Ma kienx biss dwar il-kliem ta' Ġwanni, iżda dwar kollox li kont sagrifikajt biex nasal fejn kont. Kull umiljazzjoni li belajt, kull kompromess li għamilt, kull rabta li qtajt. Ma kontx se nħalli profeta jerrix l-imperu li bnejt b'tant aqal. Waqt li kont inħares lejn il-belt mill-gallerija tal-palazz bdejt infassal il-pjan tiegħi. Ġwanni l-Battista kien għamel l-iżbal fatali li jibdini l-għadu tiegħu. U kien se jitgħallem bħalma talmu daw kollha li sfidawni li l-poter veru ma joqgħodx fil-kliem ispirati jew fil-folo l-imħeġġa. Il-poter veru jinsab fil-kapaċità li tiskot l-edewwa tiegħek b'mod permanenti. L-arrest ta' Ġwanni l-Battista fil-ħabsijiet tal-palazz kien biss l-ewwel pass anki minn wara l-ħitan ħoxnin tal-ġebel, l-influenza tiegħu komplit tinfirex bħal nirien li ma tistax tikkontrolla. Is-segwaċi tiegħu żdiedu u l-kliem tiegħu kontrija kiseb saħħa ikbar permezz tal-martirju tiegħu. Kull filgħodu meta nqum kont naf li taħt il-kmamar lussużi tiegħi kien hemm ir-raġel li kien jeddet li jeqret kollox li kont ksibt. Il-ktajjen li kienu jorbtuh ma kinux biżżejjed biex jikkalmaw l-adab tiegħi. L-eżistenza tiegħu stess kienet għajb għal poter tiegħi, tfakkira kostanti li kien hemm xi ħadd li ma stajtx nibgħat taħt ir-ridni tiegħi. Ir-rapporti tal-gwardjani kienu jgħidu li anke waqt li kien magħluq fil-ħabs, Ġwanni baqa' jżomm id-dinjità tiegħu intatta. Ma qatt ma talab ħnina u lanqas ma ċeda quddiem it-teddid. Is-saħħa morali tiegħu biss kienet kompli tkabbar ix-xewqa tiegħi li narah meqrud. Raġel li ma jibżax mill-mewt huwa aktar perikolus minn armata sħiħa.
Antipa kien iżur il-priġunier minn żmien għal żmien affaxxinat bil-kliem tiegħu. Dan kien iżid ir-rabja tiegħi. Kif seta' r-raġel tiegħi jagħti widen lil bniedem li pubblikament kien qed jikkundanna lilna? L-eżitazzjoni ta' Antipa biex joqtol lil Ġwanni kienet tidher bħala dawfija u bdejt nistaqsi jekk kienx verament kapaċi jmexxi. Fiċ-ċelebrazzjonijiet tal-bankwett meta l-imbit kien jinxteret u d-daħk kien ix-xandar maswali, kont inħoss il-pis tal-preżenza ta' Ġwanni fil-ħabsijiet. Kien bħalli kieku kull mument ta' ferħ kien imtappan bil-kuxjenza li xi metri l-isfel kien hemm ir-raġel li kellu l-awdizzjoni li jħeġġi sfida lill-awtorità tiegħi. Il-poplu baqa' jġemma ma' bib il-palazz jitlob għal ħelsien tal-profeta tagħhom. Il-vuċijiet tagħhom kienu jitilgħu bħal mewġa dejjem tikber teddida li tfur kollox li bnejt. Kull jum li Ġwanni baqa' ħaj kien jum fejn il-poter tiegħi kien jonqos u l-influwenza tiegħi kienet titnaqqar bħalma l-metal jintilef biex jitamilha. Is-soluzzjoni kellha tkun definittiva u reversibbli. Ma kienx biżejjed li jinżamm maqful jew eżiljat. Sakemm Ġwanni kien jgħix il-kliem tiegħu kien se jibqa' jdajjef fil-pedamenti tar-renju tiegħi. Is-skit tiegħu ma setax ikun temporanju, kien jeħtieġ li jkun etern. U għal dan kont diġà qed nippjana moħħok mossa li kienet se tuża d-dawfija stess ta' Antipa kontrih. It-tifla tiegħi, Salom, kienet bħal werqa mbirka fart fertili, sabiħa, żagħżugħa u b'innokenza perikoluża. Għajnejha għadhom ma kinux raw id-dlam ta' tradiment u ruħha baqgħet intatta mill-imbarazz tal-poter. Kienet l-għodda perfetta biex nwettaq il-vendetta tiegħi kontra Ġwanni l-Battista. Il-festa ta' eluq is-snin ta' Antipa kienet qed toqrob u magħha l-opportunità tiegħi. Għal-ġimgħat ħejjejt lil Salom bħalma artiġjan jifforma xogħol tiegħu stess. Għallimta tisfen b'mod li kull mossa tkun weda moħbija, kull ġest ikun tentazzjoni irresistibbli. It-tifla tiegħi kienet se ssir l-arma li lanqas Antipa ma kien jista' jirreżisti. Fil-lejla tal-bankwett l-arja kienet qalb il-fwejjaħ tal-inċens u l-aspettattiva. L-istedinati miksura mill-imbit u l-ġuħ għall-poter m'ndunawx li kienu sempliċi pedini fil-logħba tal-imperu tiegħi. Id-daħk u l-kliem tagħhom kienu biss il-preludju ta' drama li kont ippjanajt b'mod metikolus. Meta Salom daħlet fis-sala, is-skit niżel bħal mantel fuq il-mistednin. Iż-żifna tagħha bdiet kwieta bħal riħ tal-għodu u kibret fl-intensità bħalma tagħmel maltempata fid-deżert. Kull mossa kienet kalkolata biex tiftaħar, kull ġest maħsub biex iqajjem taħlita fatali ta' xewqa u imprudenzi fil-qalb ta' Antipa. Il-mument kruċjali wasal meta r-raġel tiegħi, imħawwat mill-imbit u s-senswalità taż-żifna, għamel il-weda tiegħu bla ħsieb. Itlob li kull ħaġa anki nofs is-saltna tiegħi. Il-kliem ħareġ minn xuftejh bħala safar li ma jistgħux jerġgħu lura lejn il-bejta tagħhom. Kien il-mument li kont ilni nistenna il-ħin preċiż fejn il-vendetta tiegħi kienet se ssir realtà. Wara l-purtieri tas-sala, fissirt fil-widna ta' binti l-kliem li kien se jissiġilla d-destin ta' Ġwanni l-Battista. Salom, innoċenti fiż-żożija tagħha, ma setax tifhem għal kollox il-pis ta' dak li kienet qed titlob, ir-ras tal-profeta fuq platt tal-fidda. Għalija kien sempliċement ħsieb ta' omma. Għalija kien il-konklużjoni ta' sinfonija ta' vendetta li kont ippjanajt għal żmien twil. Il-wiċċ ta' Antipa sfar meta sama t-talba, imma kien tar twist. Kien diġà ta' kelmtu quddiem l-istedinati importanti tar-renju. Jirritorna lura minn kelmtu kien ikun sinjal ta' dawfija, xi ħaġa li l-ebda mexxej ma jista' jaffordja li juri. Id-destin ta' Ġwanni l-Battista kien issiġillat u r-rebħa tiegħi kienet issa viċin ħafna l-immissa. Meta l-kap tal-gwardjani niżel fil-ħabsijiet dik il-lejla, is-skit fil-palazz kien assolut. L-arja kienet qalb il-gravità tal-mument li kien se jasal. Fil-kmamar tiegħi stennejt b'tat sambit f'idejja u bdejt inħoss fit-toma ta' vendetta li kont ilni naħseb fiha. Il-ħoss tax-xabla taqta' l-arja kien segwit minn skit saħansitra iktar profond. Fi ftit mumenti dak li kien ilni nistenna kien se jitnaqqas għal tifkira mimlija demm. Il-platt tal-fidda li kien se jġor rasu kien diġà lest, trofew makabru tar-rebħa tiegħi fuq min kien ipprova jeqridni. Meta r-ras ta' Ġwanni ġiet ippreżentata quddiem l-istedinati, rajt f'għajnejn Salom tixrid ta' orrur li qatt ma kien se jintesew. Binti, l-istrument tiegħi f'din il-plott ħażina, finalment femet il-pis ta' dak li konna għamilna. L-istqarrija fis-silenzju tagħha laqtet ruħi biktar preċiżjoni minn kull xabla. Ir-ras ta' Ġwanni anke fil-mewt baqgħet żomm serenità li tħawwadni. Għajnejh għadhom miftuħa, deru bħal donnom qed jaraw fija taħlita ta' ħnina u ġudizzju li kien se jittini fija għal kull lejl li ġej. Ir-rebħa li ħsibt li kienet se tkun ħelwa ħadit li t-toma ta' ċener. L-istedinati tal-bankwett telqu fi skit mistħi u ħallew warajhom biss il-ħoss tal-passi maġrin tagħhom. Is-sala li qabel kienet mimlija mużika u daħk issa deret bħal qabar.
L-imbit fit-tazza tiegħi sar demm quddiem għajnejja u kull tarqida kienet qed taqbad bħal velenu fi griżmejja. Dik il-lejla waqt li l-palazz raqat mxejt fil-kuridur bħalma tagħmel del tħawwat. Is-skit li tant xtaqt minn Ġwanni issa kien qed jgħajjad f'udnejja. In-nuqqas tiegħu kellu preżenza iktar qawwija milli kellu leħnu qatt. Kull kantuniera mudlama deret li kienet taħbi l-ħarsa akkużatorja tiegħu. Il-prezz tal-vendetta instab li kien ħafna ola milli kont kalkulajt. Il-mewt ta' Ġwanni ma ġabitx il-paċi li kont nittama. Al kontrarju, ħawlet f'qalbi żerrija ta' tħassib li kibret ma' żmien u li bidlet ir-rebħa tiegħi f'tajjen inviżibbli li kienu se jiġbdu lil ħajti lejn destin li kont għadni ma nistax narah. Il-mewt ta' Ġwanni l-Battista ma waqfitx il-kliem tiegħu kif kont ippjanajt. Al kontrarju, il-profezziji tiegħu kisbu saħħa saħansitra akbar wara l-eżekuzzjoni tiegħu. Id-dem tal-profeta Zeba mhux biss l-irħam tal-palazz iżda wkoll ir-reputazzjoni tad-dinastija tagħna b'mod li l-ebda poter ma seta' jaħsel. Il-ħsejjes fil-kurituri tal-poter bdew jinbidlu fit-ton. L-istess qarrejja li qabel kienu jinżlu arkubtejhom qudiemi issa bilkemm kienu jaħbud bissimhom ta' disprezz. Ruma kienet qed tosserva kull pastana bajnejn dejjem iktar kritiċi u kont nista' nħoss l-art politika tirtot taħt saqajja bħalma jseħħ qabel il-kewkba ta' terremot. Antipa, żewġi u sieħbi fl-ambizzjoni, beda juri sinjali ta' dawfija li qabel ma kontx indunajt bihom. Id-deċiżjonijiet politiċi tiegħu saru aktar indeċiżi u l-alleanzi tiegħu bdew jitfarku. Ir-raġel li kont għażil tal-qawwa tiegħu issa der jitnaqqas quddiem għajnejja. L-aħbar tal-ascensjoni ta' Kaligula fit-tron imperjali f'Ruma ġabet magħha riħ ta' bidla li ma kontx lesta li niffaċċja. L-edewwa tagħna li għal żmien twil kienu qed jistennew il-mument tagħhom bdew jinnutaw ċans għal intriċċi dejjem aktar elaborati kontra tagħna. Il-ħitan tal-palazz li darba kienu deru sodi issa deru rqaq daqs karta. Il-mossa finali waslet b'ħeffa li ħallitni bla nifs. L-akkużi kontra Antipa waslu Ruma bħal vleġeġ preċiżi u l-imperatur mingħajr ma qatt jaħsibha darbtejn iddikjara l-eżilju tagħna. Il-poter kollu li bnejt, kull alleanza li forġejt, kull sagrifiċċju li għamilt inqeret bħal kastell tar-ramel quddiem il-mewġ. Aħna ġejna mibawta għall-Lugdunum fil-Galja, post daqshekk imbiet minn Ġerusalemm daqskemm hu l-art mill-ġenna. Il-palazz li darba kont nagħmel parti minnu kien issa mibdul presidenza modesta, il-qaddejja tagħna ġew sostitwiti minn gwardjani li kienu jidhru iktar bħala ħabsin. Il-waqa kienet maġla daqskemm kienet l-ascensjoni tiegħi. Fil-lejliet kesħin tal-eżilju, meta r-riħ kien jaqbad minn ġotwi idojoq ta' darna l-ġdida, kont ngħaddi f'moħħi kull deċiżjoni li kont għamilt, kull pass li ħadd fil-logħba tal-poter. Il-wiċċ ta' Ġwanni l-Battista baqa' jżurli fil-ħolm, mhux aktar bħala teddida, iżda bħala tfakkira kostanti tal-prezz li wieħed iħallas għall-arroganza tal-poter. Fis-silenzju tal-eżilju, kull mument sar mera li kienet tirrifletti l-għażliet tiegħi. Il-poter li tant xtaqt inħares inbidel f'tifkira morra, bħal frott li jitħassar qabel ma jiġbor. Il-ħitan tad-dar tagħna fl-Lugdunum kienu jassu s-sod ta' Reġina waqgħet prinċipessa Erodjana mnaqsa għal xejn aktar minn priġuniera tal-ambizzjoni tagħha stess. Salom binti qatt ma reġgħet iżżifen. Għajnejha tilfu l-leħħa taż-żożija wara dik il-lejla fatali u r-relazzjoni tagħna saret abbiss impossibbli li tgħaddi minnu. Hija żewġet u telqet il-bot u ħallitni biss bil-pis qawwi tal-arfin li kont użajt lil binti stess bħala għodda ta' vendetta. L-aħbarijiet li waslu mill-ludija kienu bħal melħ fuq feriti miftuħa. Moviment ġdid kien qed jikber ispirat mit-talim ta' wieħed Nażari li Ġwanni l-Battista kien ħabbar. Kull rapport kien konferma ta' uġieħ li kont qtilt lill-profeta biss biex nara l-profezziji tiegħu isiru iktar qawwija. Antipa, ir-raġel li għalih kont abbandunajt kollox, beda jnin fil-ħabs tal-eżilju bħal pjanta mingħajr xemx. Ir-relazzjoni tagħna, qabel imsaħħa mill-ambizzjoni reċiproka, inbidlet f'ħabs ta' akkużi sikta. Kull ħarsa bejnietna kienet tafas il-pis tal-għażliet żbaljati tagħna u kull kelma li ma ntqaletx kienet akkuża waħedha. Fil-lejliet bla tmiem, meta l-irqad kien jitlaq minni, kont nittawwal fil-kmamar vojta tad-dar tagħna fl-eżilju. Il-lussu li darba kien idur bija issa kien mibdul b'sempliċità li kienet tiddieħaq bil-pretenzjonijiet antiki tiegħi. L-ispelli ma baqgħux jirriflettu s-sura ta' Reġina, iżda dik ta' mara li kienet maħruqa mir-rimors. Il-poter għandu l-fwieħa tiegħu, dejjem kont naf dan. Iżda qatt ma bsart li din il-fwieħa tista' tinbidel velenu daqshekk fatali. Kull kisba li ksibt, kull rebħa li ħadd pjaċir biha, kull mument ta' trionf ħarġu vojta u bla sinifikat quddiem il-kobor tal-waqa' tiegħi. Fil-għabex ta' ħajti, issa nifhem li l-veru poter ma jinsabx fil-kuruni li nilbsu jew fit-troni li nippussedu. Huwa jinsab fil-kapaċità li ngħixu bil-konsegwenzi tal-għażliet tagħna. U jien Herodja li darba kont nigverna bit tal-ħadid, tallimt b'mod jibes li ċerti rebħiet huma qar minn telfiet.
Il-poter li tant ħlomt bih inbidel fil-ħabs tiegħi stess. Kull pass li ħadd fid-direzzjoni ta' Tron kien fil-fatt pass lejn l-abbiss li issa qed jikolni minn ġewwa. Ir-ras ta' Giovanni l-Battista fuq platt tal-fidda ma kienx biss simbolu tal-vendetta tiegħi, iżda l-marka tad-distruzzjoni tiegħi stess. Il-kliem tiegħu li tant kien jippersegwitani meta kien ħaj, issa huma ħsejjes kostanti fil-kuxjenza tiegħi, ifakru b'mod permanenti li l-prezz tal-ambizzjoni bla xkil huwa solitudni eterna. L-istorja tiegħi għandha sservi bħala twissija għal dawk li jaħsbu li l-poter u l-kobor huma l-istess ħaġa. Il-veru wirt li nħalli warajja mhuwiex fil-palazzi li gvernajt jew fl-alleanzi li bnejt, iżda f'feriti li l-għażliet tiegħi ħallew fl-istorja. Ħadd tkun in-narrattiva tiegħi tfakkira li l-poter bħal ħajjitna huwa transitorju u li l-azzjonijiet tagħna jkomplu jagħmlu ħoss ħafna wara li nħallu din id-dinja. Sakemm nerġgħu niltaqgħu.